il-Partit Laborista tagħhom illum ma jeżistix. Imiskom tistħu. Sfida 30 waqt il-programm Piazza. Daw kollha li jixtiequ jagħtu donazzjoni jistgħu ċemplu fuq dawn in-numri. Għal donazzjoni ta' 15 euro 517-0-20-53. Għal donazzjoni ta' 25 euro 518-0-20-36. Għal donazzjoni ta' 50 euro 519-0-20-60. Tista' tibgħat SMS ta' 6.99 € fuq il-numru 506189-00. Jew inkella tibgħat id-donazzjoni tiegħek fuq www.partitlaburista.org. Sfida 30 Piazza mit-tnejn sal-ġimgħa fuq 1. Nżemmilkom is-serata tajba għalkom għall-programm ieħor mis-sensiela Piazza raba jum ta' sfida 30 irridu saqada filgħaxija nlaħqu somma ta' 30,000 euro għall-Partit Laburista u mbagħad is-sibt filgħodu fid-9 u nofs se niltaqgħu mal-Awċin il-lejla niltaqgħu mbagħad fis-7 u nofs fiċ-ċentru Laburista ta' Naxxar. Il-bira filgħaxija kellna serata tajba ħafna fil-lokalità ta' Marsa Xlokk fejn intqajna mal-Xlukkajri li l-Kumitat Laburista t'hemmek laqgħana ħafna li l-direttur l-kru tiegħi ta' kameramen li hemmhekk naraw il-filmati li jattendew beħġarhom numru ta' Xlukkajri, ġew ukoll nies minn Bir Żebbuġa wkoll li ġabu donazzjonijiet tagħhom isselmulhom grazzi għall-ħidma tal-Kumitat ta' Marsa Xlokk u anke Wilfred il-barman li ħaksib li jitma' wkoll il dawk li ġew. Ġabret is-somma ta' 2500 euro, somma sabiħa, somma tajba, u għal dan nirringrazzjawhom minn qalbna. Nerġa' ngħidilkom illejla san kunu u koll ġon Naxxar fejn u koll għandat akkumpanjana dottoressa Lidja Bela mart il-mexej laburista Robert Abela. Għal dak li għandu xaqsa mal-lejla, naraw filmati li huma li juru il-sens ta' għaqda li jem fost il-partitari tal-Partit Laburista li kollha biħġarhom jagħtu kontribuzzjoni milli jistgħu. Wallas għal dak huma n-numri li qed taraw ukoll fuq l-iskrin tagħkom bl-iskop li tkunu tista' tagħtu donazzjoni tagħkom. Neġa' nfakkarkom dak li taw diġà għaddu l-kelma lil-qrabatkom, lil-min tafu, ħbib tagħkom, eċċetera, biex jagħtu kontribuzzjoni tagħhom briss il-Partit Laburista. A propositu tal-lejla ħan nitkellmu ma' Dominku Kirkop li huwa l-President tal-Ċentru Laburista tal-lokal tan-Naxxar. Insellimlek Dominku. Dominku, x'hemm imħejji għan-Naxxar il-lejla? X'għandek imħejji għall-lejla? Xandem ħam ħej għanna drink il-kulmi jati l-offerta tijaw u għanna xi għanna finger fuda għaddejjen. Dominku, inti taf li l-lejla sa tonorana bil-prezenza tagħha dottoressa Lidja Bela, mart il-mexej Laburista, illi wkoll se tingħaqad flimkien ma' diversi ministri u deputati parlamentari illi hemmhekk se jkunu qegħdin jattendu bl-iskop li jiltaqgħu wkoll man-nies li ġejjin bid-donazzjonijiet tagħhom. Grazzi tkar, ġabra qiegħda tiegħna daqsxejn mhux ħażin. Għajdilna li ġejja l-mara ta' Prem-Ministru Lidja. Qed naħsbu li jiġu iżjed nies u ġejjin xi ministri. U qed naħsbu li somma għandha tkun kif inhu xiera kif qed jistennew minn ġon Naxxar. Grazzi ħafna Dominku, reputazzjoni tiegħek ma tfallik qatt, donazzjonijiet li jiġu lejn in-Naxxar huma dejjem ammonti sbieħ, nittamaw li nlaħqu mal-isfida li għandna biex inlaħqu s-somma ta' 30,000 għall-Partit Laburista. Grazzi Dominku, niltaqgħu naf ftit ieħor isemmu ukoll il-Dominku Bellija għax hemmhekk in-Naxxar fil-Kumitat għandhom żewġ Dominki, wieħed Dominku Kirkop u l-ieħor Dominku Bellija. Nsellmu wkoll lill-membri l-oħra tal-Kumitat. Ajdli Dominku. Tela kollegament, insomma, ħankunu hemm mena xarin, ħankunu hemm wara l-programm fis-seba u nofs il-taw. Mela, ħankomplu dak li għandna imħejji fil-programm tal-lejla. Importanti semmejna n-Naxxar, nara ħadd li ġej, il-Prim Ministru mexej Laburista Robert Abela ħajjiġi hemm ukoll.
Attività politika, diskors tal-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista, Robert Abela, il-Ħadd, l-ewwel ta' Marzu, fl-10 u nofs ta' filgħodu, fiċ-Ċentru Laburista in-Naxxar. Rajtu l-atmosfera u anki hawnhekk aħna ntrażmettukom atmosfera ta' ferħ, ta' soddisfazzjon, ta' ħbiberija. Mentri dan il-persuna li se taraw issa fuq l-iskrin tagħkom ma tantx huwa kontent il-lejla. Insomma, ilu mhux kontent għal żmien twil għal dak li nxaqsam mal-kriżi politika li għandu fehdanu. U għandu kwid serju għaliex dan il-bniedem li ra riżenji waħda wara l-oħra ta' Robert Arrigo u tal diversi membri oħrajn ta' dak li għamlu parti mill-amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista, issa sekollu qed jiffaċċja ruħu briżenja oħra l-lejla u din id-darba ta' deputat parlamentari ta' Martes Portelli. Illi Martes Portelli ħabret permezz ta' post fuq Facebook fejn qalet illi se twarrab mill-kariga tagħha bħala deputat parlamentari u għal dastant issa se ssellem lill-kollegi tagħha fuq il-banki tal-Oppożizzjoni u anke fil-Partit Nazzjonalista. Interessanti, interessanti, illi Jason Azzopardi ħa il-post tagħha u qal li tlifna kollega ħabrika minħabba ħadd ieħor mingħajr ma semmi minnu. Sa Jason Azzopardi li sar l-avukatu tal-grupp parlamentari tas 17 Blue Heroes, issa li ġifieri 17 Blue Heroes, barra Stephen Spiteri, barra Martes Portelli, ġifieri daw il-Blue Heroes qed jiddiżintegraw waħda waħda. Jew wieħed wieħed. Għaliex interessanti huwa Martes Portelli fil-verità għalfejn qed tirreżenja. Nistgħu nassumu l-istrateġija li Martes Portelli probabbilment inqalat mill-grupp parlamentari biex issa jidħol ċertu Ivan Bartolo mill-10 distrett għaliex żomma mhux għawdex saċċedi Ivan Bartolo mill-10 distrett sa joħu post Martes Portelli. Dan l-Ivan Bartolo li huwa wieħed minn fost dawk l-iktar voċiferi kontra t-mexxija ta' Idrin Delija, kien tant mexxa petizzjoni kontri fl-Lulju li għadda, u tantu hekk kienu votaw fuq dik il-petizzjoni, u meta kien indirizza l-Kunsill Ġenerali Straordinarju, kien qalilhom hawnhekk għaw min mhux se jħu gosb dak li qed ngħid, u għajruh traditur, ecc. U allura ġej l-inkwiet għall-Partit Nazzjonalista aktar mill-li konna nafu. Għaliex issa jidher li l-karigi kollha u anke dawk li qegħdin jirreplejsjaw għaliex iftakru Sami Busuttil telaq il-bieraħ u floku aktar jitla' David Tek li jiġifieri iktar imsallab milli hu Adrian Delija ma jistax ikun. Allura nistennew l-iżviluppi għaliex huwa probabbli ħafna illi la darba jidħol Ivan Bartolo kapaċi li dawn il-Blue Heroes mill-grupp tal-fazzjoni ta' Sami Busuttil jipproponu li Ivan Bartolo jisir il-kap tal-Partit Nazzjonalista. Fantascienza, fantapolitika, min jaf, imma jidher li l-affarijiet hekk huma ppjanati. Però għan nitkellmu fuq Sami Busuttil li l-bira kienet l-aħħar seduta tiegħu fil-Kamra ta' Rappreżentanti bħala deputat parlamentari. Għajmek qed naraw il-bini tad-dar ċentrali iktar teżżis milli serenità li qed iddomina matul il-ġurnata ta' kuljum u l-bieraħ qam biex jitkellem fil-Parlament li ma kellax taqsam xejn mal-liġi li kienu jiddiskutu id-deputat Nazzjonalista Carol Aquilina, l-akkolt importanti ta' Simon Busuttil, u qal isma' llum l-aħħar ġurnata ħanselmulu ha. Illum hija l-aħħar ġurnata illi l-Onorevol Simon Busuttil se jkun qed iservi ta' membru ta' din il-Kamra. Ok, issa. Ifaħħar lil Simon Busuttil għal dak li jagħmel fil-Parlament. Baqa' jattendi bl-iktar mod regolari f'din il-Kamra, preżenti hawnhekk għal kull seduta. Wieħed minn dawk ukoll illi kien idur fuqna d-deputati sikurament naħa tal-Oppożizzjoni u jinsisti magħna illi aħna nagħdu rwol. Sekonda waħda fil-mija ta' hawnhekk qed jgħidilkom. U jispjega mill-banki tal-Oppożizzjoni illi Sami Busuttil baqa' jaġixxi ta' leader ta' kap minkejja li hemm Adrian Delija, x'huwa qed jaġixxi u qed jinstiga lid-deputati kompli semgħu il-Carol Aquilina, interessanti.
deputati li nkunu prezenti, li namlu mistoqsijiet, li nitkellmu, namlu aġġornamenti b'mod regolari ħafna. U semgħu di. Ma qatt xi jgħid għax hu madux il-kap tal-Oppożizzjoni allura irid jisu jisparixxi mill-Kamra u ma jagħmilx dmielu ta' deputat, anzi, kulħadd jaf l-istorja tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil. Issa, qed jgħidilna Karola Kulina li Simon Busuttil għandu issa l-opportunità ġodda. Nafu sejra għall-Partit Popolari Ewropew bħala Segretarju Ġenerali, però tiżew waqaf ftit. Naturalment issa għandu l-opportunità tajba ħafna illi x-xogħol tiegħu ikompli fil-wol ta' Segretarju Ġenerali tal-Partit Popolari Ewropew fil-Parlament Ewropew. Għandu opportunità li jkompli bix-xogħol tiegħu għal dan li għal Simon jiġifieri. Iva, pożizzjoni tiegħi jiena bla ħabbi ta' xejn, bla mistija ta' xejn, anzi bigburija. Sew. Ngħid illi minn Brussell ser niġġiela tad-demokrazija f'pajjiżi. Soltu storja. Dawk huma n-numri, sinjuri. Bl-iskop li tkunu tistgħu tiffinanzjaw lill-Partit Laburista, bl-iskop li jkun jista' jiġġieled aħjar lil dawn il-manuvri li qed isiru. Għalhekk huma importanti dawk in-numri biex iċċemplu u tagħtu l-kontribuzzjoni tagħkom għall-Partit Laburista. Iżda, Karola Kulina, qed iħossu daqsxejn antipatiku fis-sens li qed iddejja lill-Gvern lil Simon Busuttil. Injora din il-fatt li kienet l-aħħar ġurnata tiegħu fil-Parlament. Jien nifhem id-naħa tal-Gvern illi donnu ma jgħidu jinjorawh, imma naħseb illi tinjora l-kollega tiegħek fil-ħidma li jkun għamil fil-Parlament. U għalmenu ma sellimlux ta' l-aħħar seduta tiegħu naħseb huwa. Ġibtilna qalbna ġunġlina. Ġunġlina ġibtilna qalbna. Imma Karol jinsisti fuq it-tislima. Jew. Min għanna diretu? U ħanajdilkom, il-kap mhuwiex waħdu f'din il-ġlieda. Il-kap hu mdawwar bina. Tim wieħed. Wieħed. Ajma, l-ipokrezija. Mela. Karola Kulina kienet iddejja għaliex il-Gvern ma tax tislima denja lil Simon Busuttil. Però jiena nistan tieħi t-tislima minn naħa ta' piazza, u xek. Klara direttu. Well, goodbye! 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 Enjoy yourself! Bye! Goodbye! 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 Da 30 waqt il-programm Pjazza. Daw kollha li jixtiequ jagħtu donazzjoni jistgħu ċemplu fuq dawn in-numri. Għal donazzjoni ta' 15 euro 5170-2053. Għal donazzjoni ta' 25 euro 5180-2036. Għal donazzjoni ta' 50 euro 5190-2060. Tista' tibgħat SMS ta' 6.99 € fuq il-numru 5061-8900. Jew inkella tibgħat id-donazzjoni tiegħek fuq www.partitlaburista.org. Sfida 30 Pjazza bit-tnejn sal-ġimgħa fuq 1. Mela, dik kienet it-tislima minn naħa ta' Pjazza. Ovvjament l-ironija politika tidħol dejjem għax naħa l-oħra mal-ewwel jibda jgħid għax jattakkawna Simon Busuttil ħalli għax ilu sentej jidher fuq il-Super One, Super One jgħidilna. Għax għadu għandu nax l-istazzjoni li biddel ismu Sar One u bl-HD u bil-4K ukoll għax il-Partit Nazzjonalista biex iġibu l-4K jridu jagħmlu ġabra għall-20 sena li ġejjin. Imma insomma.
Il-politika hija missjoni iżda min-naħa tal-Partit Nazzjonalista din il-missjoni tilfu kull direzzjoni għaliex iktar medin jattakkaw lil xulxin tantu hekk li jekk imorru ftit lura għaliex jiena għalfejn nirrepeti dawn l-affarijiet għaliex dawk in-numri hemmhekk huma importanti li tiftakru li dak li qed inwaslulkom permezz ta' dawn il-messaġġi ta' dawn il-politiċi li huma l-avversari politiċi tal-Partit Laburista. Dawn huma l-alternattiva. Allura għalfejn tiffinanzjaw lill-Partit Laburista? Bl-iskop li l-ġitu serenità u sarħan tal-moħħ li qed gawdu llum tkomplu tgħixuh. U mhux tgħixu fil-biża illi Alla ħares qatt jitilgħu dawn in-nies fil-gvern illi diġà jitqatlu bejnietom jitajru bejnietom għasseb wara jekk ikunu fil-gvern x'għamlu lilkom. Allura ħadmu raskom. Għalhekk kif qal il-bieraħ il-President tal-Partit Laburista Daniel José Micallef. Illi iva, jisuk pal-investiment, mux li tiħuġ ħagġa l-ura, ma li li tiħuġ l-ura s-serħan tal-moħ. Għal-dastant, għaraw it-ton, tiftakru ftit tal-ġimatilu, meta Robert Abela, pala Prim-Ministru Malti, Prim-Ministru Malti, tela Brussel, u l-taqa, u rriti l-taqa mal-membri parlamentari Ewropej kolla Maltin, David Kaza u Roberta Metzola, għallu l-eta, għana ma l-taqawx kolla fl-imkien, imma baħta għar minnek, irrifjutaw illi jieħdu ritratt mal-Prim Ministru Malti. Arawh. Għadni kif ħriġt mill-laqgħa ma' Roberta Bela hawnhekk fil-Parlament Ewropew fi Brussell. Il-Prim Ministru riet li juża din il-laqgħa bħala opportunità ta' ritratt miegħu mal-kollega Roberta Metzola, imma aħna ma ħallejniex. Issa, numru 16 direttur jekk jogħġbok, smajnija ftit tal-ħin ilu. U David Kaza araw il-żewġ tuċuħ li għandu dan il-bniedem. Tajjeb, issa, dvej David Kaza qed jgħid li l-kap mhuwiex waħdu. Imdawwar bina. Fejn qed jitkellem u jgħid illi l-kap Adrian D'Elia u mdawwar b'mod ta' difiża mill-grupp parlamentari kollu dan nesa. Illi kien l-ewwel wieħed ipponta subbaħ li Adrian D'Elia qallu ismu ej, Jorgen Fenech rid joffrilek 50,000 euro. Biex inti lili timblukkani mill-li nitla fil-Parlament Ewropew. Mitet fuq ruħhom ma dik taħseb? David Kaza ma jinsix. Ħani żimgħuh. U ħanajdilkom, il-kap mhuwiex waħdu f'din il-ġlieda. Il-kap hu mdawwar bina. Tim wieħed. Taraw, tim wieħed qallu. Imbagħad naraw il-Blue Heroes. Narawhom direttur. Tarawhom? Tim wieħed ukoll għandu. Ajma, Alla ħares mara l-World Cup dal-bniedem. Ajma, differenza? Roberta Bela fil-kungress li sar ġimgħa nofs ilu araw id-differenza. Kulħadd kellu l-kandidat preferit tiegħu, però kollha kellkom xi ħaġa komuni. Tħobbu l-partit. Tħobbu l-partit! U minn kampanja, kulħadd jaf kampanja għal leadership fi ħdan partit kemm tkun kumbattuta. Kemm ħallit sfreġi f'ħadd ieħor fil-partit ieħor li għadhom jinħassu sal-lum. Snin twal wara għadhom jinħassu. U aħna ħriġna b'saħħitna minn din il-kampanja maqudin minn din il-kampanja aktar milli bdejna. Għallista se neqafaw, se nżemmu messaġġ minn Alex Aġu Saliba, membru parlamentari Ewropew tal-Partit Laburista fi Brussell, u kif li ġulura mbagħad wara l-momenti ta' pubbliċità nkomplu bil-programm tagħna Sfida 30 raba jum minn ftit ieħor sa nkunu wkoll innaxxar komplu ċemplu fuq dawk in-numri. Insellem lilkom it-telespettaturi kollha tal-programm Pjazza. Parti importanti mill-ħidma li wetta hawnhekk fil-Parlament Ewropej hija b'rabta mal-Kumitat tal-Petizzjonijiet fejn hemmhekk jiena nikkoordina bħala koordinatur fi ħdan il-grupp ta' Soċjalisti u Demokratiċi l-ħidma tal-Europarlamentari tal-SND f'dan il-Kumitat. Nikkoordina l-pożizzjonijiet, nikkoordina il-petizzjonijiet kollha illi jidru quddiem dan il-Kumitat. Dan il-Kumitat li huwa daqstant importanti għaliex huwa l-unika link diretta li għandhom iċ-ċittadini Ewropej mal-Parlament Ewropew sabiex imexxu l-quddiem it-tħassib tagħhom rigward il-mod kif jaħdmu l-istituzzjonijiet u l-mod kif il-leġizlazzjoni Ewropea tiġi interpretata u tiġi
imħadma fl-istat membru tagħhom. Matul dawn l-aħħar jiem ħdimt fuq numru ta' petizzjonijiet brabta mal-qasam tad-diżabilità, qasam li huwa tant tal-qalbi. Tkellimt bl-aktar mod ċar f'dan il-kumitat rigward l-importanza li nintegraw il-persuni b'diżabilità kemm fuq fil-qasam edukattiv billi nofrulhom l-istess opportunitajiet imma wkoll fil-qasam tax-xogħol. Ix-xogħol mhuwiex kapriċċ illi jingħata lill-persuni b'diżabilità, ma dan huwa ix-xogħol huwa għodda sabiex dawn il-persuni jingħataw dinjità fis-soċjetajiet tagħna. U għalhekk huwa importanti li l-konvenzjoni għall-persuni b'diżabilità tal-ġnus maquda tiġi implementata f'kull stat membru sabiex dawn il-persuni jkollhom xogħol u xogħol illi jagħtihom dinjità. Petizzjoni oħra li ħdimt ħafna fuqha hija dik rigward numru ta' każijiet ta' ċittadini Ewropej li qegħdin jiġu imċaħda sabiex jaraw u jgawdu tfal tagħhom wara li dawn qegħdin litteralment jinsterqu minħabba nuqqas ta' infurzar fil-Ġappun. Fejn għandna numru ta' ġenituri fl-Unjoni Ewropea li qas jistgħu jaraw it-tfal tagħhom għaliex jittieħdu fil-Ġappun u saħansitra jekk imorru l-Ġappun sabiex ikollhom aċċessalu lihom dawn jiġu arrestati. Għalhekk ktibt lill-President tal-Parlament Ewropew sabiex imexxi l-quddiem ittra lill-President tal-Kunsill Ewropew biex issir pressjoni fuq il-Gvern Ġappuniż biex dawn il-każijiet jispiċċaw illum qabelada. Għalhekk inħares il-quddiem sabiex inkompli inservi f'dan il-kumitat, inservi tal-ħena lilkom iċ-ċittadini Ewropej sabiex dawn l-inġustizzi jiġu fit-tmiemhom illum qabelada. Aħna iva nużaw l-istituzzjonijiet tal-Parlament Ewropew tal-Ewropa għax għandna d-dover li nagħmlu hekk. Għandna d-dover li nagħmlu hekk. Se jsib lilna fil-Parlament Ewropew biex nifqulu u biex nżommuh. Dan il-poter użajnih biex ninfluenzaw fil-Parlament Ewropew. Jiena ngħidlu li ma jaġġilx għax jekk inkun hemm jien fil-Parlament jien se naqaflu u ma jieħu ebda kariga. Sfida 30 waqt il-programm Pjazza. Dawkollha li jixtiequ jagħtu donazzjoni jistgħu ċemplu fuq dawn in-numri. Għal donazzjoni ta' 15 euro 517-0205-3. Għal donazzjoni ta' 25 euro 518-0203-6. Għal donazzjoni ta' 50 euro 519-0206-0. Tista' tibgħat SMS ta' 6.99 € fuq il-numru 50618-8900. Jew inkella tibgħat id-donazzjoni tiegħek fuq www.partitlaburista.org. Sfida 30 Pjazza mit-tnejn sal-ġimgħa fuq 1. Bajt! Fix-xitwa jidħol bard sfrenat u fis-sajf jinkollox biddil tis-sena l-oħra. U l-għandi problemi ta' ilma, condensation, bard u lanqas ħana. U qed nifranka wkoll mill-kont tad-dawl. Fakkar nemenu ma' daw tal-aperturi Majestral! U lex Majestral? Finestral! Dawn jagħmlu kollox Malta u m'hemmx dewmin. Finestral, aperturi resistenti għal kultemm. Sylvia Bazaar, Mattresses and More.
sufanijiet tal-aqwa kwalità. Stili u isin varjati li jinħadmu f'materjal differenti pal-ġilda, microfiber u f'kuluri varjati. Ħafna mis-sufani huma attrezzati brickliner manwali jew inkella electrical kumdita tagħkom. Għażla kbira ta' sofa beds heavy duty ta' kull għamla u materjal. Pultruni motorizzati b'żewġ muturi bil-power lift biex tgħin persuna tqum bil-wieqfa. Ejja għand Fair Deal Furniture għal delivery immedjata fuq ħafna modelli għax għand Fair Deal Furniture issib kollox in stock. Għax aħna partit nazzjonalista wieħed, aħna pożizzjoni b'saħħitha u le qudiem din l-oppressjoni ma' nista' nġiedu, aħna ġejjin u aħna tal-irbu! U aħna tal-irbu! Sfida 30 waqt il-programm Pjazza. Daw kollha li jixtiequ jagħtu donazzjoni jistgħu ċemplu fuq dawn in-numri. Għal donazzjoni ta' 15 euro 517-0-20-53. Għal donazzjoni ta' 25 euro 518-0-20-36. Għal donazzjoni ta' 50 euro 519-0-20-60. Tista' tibgħat SMS ta' 6.99 € fuq il-numru 50618-8900. Jew inkella tibgħat id-donazzjoni tiegħek fuq www.partitlaburista.org. Sfida 30 Pjazza mit-tnejn sal-ġimgħa fuq 1. Merba l-ura din isegwu l-program Pjazza Sfida 30 il-raba jum u għanna l-unur l-inospitaw l-dottoressa Lidia Bela, Martin Mexej, laburista Roberta Bela. Sillimlek, dottoressa. Sillimlek, kaj. A parti mill-inselmu l-telespettaturi, ta' għana, jina għandi t-islijiet, li ġejjin. Mnant Alfredu Tessi Zammit minn Toronto, Kanada, Frank Sajn minn Toronto, Kanada, ħbib oħrajn li seguru ta' kull jum minn l-Australia, l-Ingilterra, u anki, ċevejt messaċ dal-ħodu, mill-Afrika t-isfel, jiseguna bl-email, bl-internet. Nselmu għal-dar boħra l-ġew Galja, l-Ola Andis li għadu rikoverat l-isptar, ejja ħatkerġat kummana ġow. Mela, dottoressa, grazzi tal-li l-għajt l-istedina tana biex kummana għal-fdin il-kampanja ta' ġbir ta' fondi għal-Partit Laburista. Sissa donna diverġi lokalitajiet u rajna għal-kbira tal-partitari, tal-ammiraturi, segwaċi tal-Partit Laburista. Pero xtaqte li twassal inti l-kol il-messaċ l-partitari tana. Grazzi li l-ekkar tal-istedina ma' stajċ, mana. Niġi ċawnek, un-għamel u kol mijak sejħa biex komplu jatuna donazzjonijiet. Kifet inti stess għanna n-numru ta' segwaċi, dan il-program jisegu ħafna u ħafna nis. Responsabilta kbira. Jina, ekku, jina nirċivi ħafna kommenti kif dejjem najlek għaj. Ekku, ver. U mandiġ dubju illi edin jisimaw ta' kull-jum l-appell tijak, l-appell tal-Partit Laburista biex jatu id-donazzjonijiet, biex nis jatu id-donazzjonijiet tagħhom. Il-Partit Laburista għandu bżon mhux biss il-nies, il-volontira biex jaħdmu u jagħtu l-kontribut tagħhom. Li minn hawnhekk il-volontira nselmilhom u nirringrazzjhom minn qalbi tas-support kontinwu li jagħtu lill-Partit Laburista għaliex mingħajr ir-riżors uman il-Partit Laburista ma jistax jimxi. Li naraw il-kontribut tagħhom meta niġu f'maratoni ġbir ta' fondi, meta niġu biex il-Partit Laburista jorganizza konferenzi ġenerali. Rejna konferenza ġenerali straordinarja. Li għadda kemm għaddej, ġifieri hemmhekk mhux biss ir-riżors finanzjarju konna bżonn imma anke riżors uman. Ta' dawn il-volontira illi jagħtu daqqa tid mill-qalb u mingħajr ma jitolbu xejn lura u li mingħajr ix-xogħol tagħhom, mingħajr il-kontribut tagħhom, dawn l-attivitajiet ma jistgħu jsiru qatt. Nixtieq nirringrazzjaw ukoll l-attivisti laburisti, il-komitati lokali, jina segwejtek, Karl, segwejt il-program tijak, Sfida 30, illi najdlek proset għal din l-inizjattiva. Lili u l-direttur, eccezjonali, l-team kollu, tijak. Għanna għek il-floor manager, l-audio, insomma, team ħedimna. Eccellenti, eccellenti, ġbri għamiltu bieċa xol sabiħa ħafna, bieċa xol innovativa, fejn rajt lilkom tmorru fil-komitati lokali. Esattament. U dik kienet xi ħaġa sabiħa. Kienet ħajna laqgħa sabiħa ġew ma sa xogħol forsi nistgħu ftit il-filmati wkoll waqt li titkellem mid-dottoressa. Eħe, jiena nemmen ħafna Karl fil
kuntatt li għanna namlu ma' n-nies li mhux ngħidulhom ejjew għandna fiċ-ċentru Laburista biex tagħtu donazzjoni tagħkom, imma inti qed tmur fil-kumitati lokali qed issejjaħ lin-nies tgħidhom isma' ejjew hemmhekk qegħdin niġbru d-donazzjonijiet min-naħa tagħkom. U n-nies dik tapprezza ħafna meta inti għandek kuntatt kontinu, kuntatt dirett ma' n-nies dik għalija hija xi ħaġa sabiħa ħafna. Allura minn qalbi nirringrazzjak u nifraħ lek għal din l-inizjattiva sabiħa. Jiena nħossni fid-dover anki meta kont diversi lokalitajiet ħadd l-opportunità li anki mmur fid-djar ta' ċertu anzjani li jarawna mod leali, ikbar lealtà li ma jistawx iċaqalqu mid-dar tagħhom, ħadu gost li mort narhom u nsellem lil dawk kollha li qegħdin hemmhekk u anki l-ulied tagħhom. Jiena kellimtu ċertu Rosina minn ħalqormi dal-għodu għaliex rċevejt messaġġ m'għand binta li qalt li għalkemm ma setax iċ-ċempel hija ġeret it-tifla tagħha tagħti id-donazzjoni tagħha u għad tagħtini n-numru tagħha ħanċempilla biex nirringrazzja. Importanti daw. Jiena kif dejjem ngħidlek Karl il-kuntatt dirett li inti wkoll temmen ħafna fih jagħmel differenza kbira. Ekku. Mela, ħana naraw daqsxejn għal Dr. Robert Abela. L-iskop li tkunu tafu issa id-differenza x'għan nagħmel meta nitkellmu naraw dawn il-filmati ta' għaqda ta' kif nista' ngħidha hemm kelma importanti ħafna ta' serenità. Li hemm fratellanza bejn min iħad dan it-twemmin tal-Partit Laburista. Din qed tinħass u tista' taraha kullimkien. U issimgħu lill-mexxej Laburista. Turi fuq kollox bikom li mhux warajja qegħdin, imma miegħi f'kollox, miegħi f'kull pass. Mhux biss biex nirbħu l-elezzjonijiet, imma biex inbidlu l-ħajja tan-nies għall-aħjar, biex nħolqu aktar ġid. U biex niżguraw li dan il-ġid jilħaq lil kulħadd. Irridu nkunu hemm. Irridu nkunu hemm għaliex aħna u lid dan il-pajjiż. Li intant inħobb, irridu nkunu hemm maż-żgħażagħ tagħna, għall-ħaddiema kollha, għal min iħaddem, għall-familji, għall-anzjani, għall-pensjonanti tagħna. U għalhekk dik tiegħi li flimkien miegħi intom, aħna se nkunu flimkien qed inkomplu noħolqu minn dan il-moviment. Storja ta' suċċess flimkien mhux jien waħdi, mhux intom waħidkom. Flimkien għaliex jien nemmen fikom. Jien kburi bikom. U se nibqa' nagħti l-enerġija kollha tiegħi biex flimkien inkomplu mmexxu lil Malta u lil Għawdex il-qudiem. Flimkien lejn aktar suċċessi. Mela, signori, se nieħdu pawża ta' ftit minuti, kif niġu lura, se nkomplu mad-dottoressa Lidia Bela u nagħmlu l-warm-up sakemm immorru mbagħad lejn in-naxxar fejn hemmhekk se ngħaqdu mal-Kumitat tal-Partit Laburista John Naxxar fejn hemmhekk se jkun hemm ukoll ministri deputati tal-Gvern u anke uffiċjali tal-Partit Laburista fejn hemmhekk se nkomplu bl-isfida 30 e jew ċempluna dawk huma numri importanti ta' serħan il-moħħ ngħidilhom għax meta tinvesti fil-Partit Laburista qed takkwista serħan il-moħħ, ovvjament, iċ-ċertifikat tal-ġid tal-pajjiż. U għadajemem, garantit. Nil-tawra fit-tiħor. Jekk ma toħux pizza darba fil-ġimgħa, tħossok inqas minn ħadd ieħor. Irid jaħdem ir-raġel għal ġob 2 u 3. U tittaħdem il-mara wkoll għal ġob u 2. Fantasy Land. Sfida 30 waqt il-programm Pjazza. Daw kollha li jixtiequ jagħtu donazzjoni jistgħu ċemplu fuq dawn in-numri. Għal donazzjoni ta' 15 euro 5170205 3. Għal donazzjoni ta' 25 euro 5180203 6. Għal donazzjoni ta' 50 euro 5190206 0. Tista' tibgħat SMS ta' 6 euro 99 centesmu fuq in-numru 5061 8900. Jew inkella tibgħat id-donazzjoni tiegħek fuq www.partitlaburista.org. Sfida 30 Pjazza mit-tnejn sal-ġimgħa fuq 1.
ċentru moda mossa f'gura tasal l-ewwel kollezzjoni għall-istaġun li ġej barra l-għażla vasta ta' jeans, diri tal-jeans, hemm ukoll id-dengeries kemm bitbielet kif ukoll bil-xorzijiet, hemm ukoll il-biesi tal-jeans anka u bil-kuluri, hemm ukoll imbagħad itbielet il-pleated hemm kemm tas-satin u hemm ukoll tal-ġilt hemm itbielet ukoll il-qosra tal-ġilt hemm il-ġgiegħet ukoll tal-ġilt fost. Tom kem sizes żgħar kif ukoll sizes ikbar alla voljada l-ewwel kollezzjoni però l-għażla ġej kbira imbagħad lill-biesi. Hemm ukoll għażla sabiħa ta' il-biesi kemm il-biesi osra u anke dawk il-biesi twal li tant huma moda ukoll mhux ta' xifon, għażla vasta ta' tops jew iċ-ċentru moda f'gura u mosta ħa taraw bajnejkom. Ċentru moda, ċentru moda, take it to fashion. When you buy a Royalty mattress, you're buying not just a bed, but your unique sleeping experience. Manufactured locally using the best materials and finished to your individual specifications. Royalty mattresses offer the highest level of comfort at the best prices. Because Royalty bedding is an experience in rest and relaxation designed especially for you. And will be delivered free to your doorstep. Kif nispjega naħseb li din xi ħadd għandu jistudja u jagħmel PhD fuq ha? PhD fuq ha? Jien jippreokkupani l-hekk mhux qed tifhem int, qed jifhmu ftit nies. Meta sa nindunaw li qed indaħħu in-nisbina, meta sa nindunaw? Sfida 30 waqt il-programm Pjazza. Dawkollha li jixtiequ jagħtu donazzjoni jistgħu ċemplu fuq dawn in-numri. Għal donazzjoni ta' 15 euro 517-20-53. Għal donazzjoni ta' 25 euro 518-20-36. Għal donazzjoni ta' 50 euro 519-20-60. Tista' tibgħat SMS ta' 6.99 € fuq il-numru 5061-89-00. Jew inkella tibgħat id-donazzjoni tiegħek fuq www.partitlaburista.org. Sfida 30 Pjazza mit-snin sal-ġima fuq 1. Merba lura din isegu l-aħħar parti tal-programm tagħna tal-lejla ta' Pjazza u ġiet tiltaqa' magħna wkoll. Prinċipessa kif dejjem sejħilha Giorgia May. Kif inti? Okay. Għaddi kif kellek il-birthday nhar l-erba' u xejn? Kemm għalha? 8. 8? Xi bejt ħafna presents? Aha. U l-karnival irbit xi ħaġa? Aha. X'ilbit? Ta' koala. Ta' koala? Imsi kien il-koala żrajthom l-Awstraliż ġralhom? Inkwetata ħafna fuq il-koalas. Aha. Ma insomma, tfal kollha llum saru għandhom kuxjenza fuq il-natura. Giorgia May, ġej magħna iktar tard illum? Tiġi. Kapaċi tgħidha sfida 30. Sfida 30. Qed tara. Qed tadakra ruħak din il-ħajja. Ej viva. Jiena narak tisra l-lub ta' kulħadd f'kull avveniment.
Mela, Silvi, dak huma numri tat-telefon li għadkom iċċemplu bl-iskopi li tagħtu donazzjoni ta' Kongress Partit Laburista u ovvjament dak huma flejjes li jintużaw bl-iskopi li l-ħidma tal-Partit Laburista tkun qed tasal għand in-nies permezz tal-messaġġi tagħha, permezz tal-medja, kif ukoll tal-konferenzi, il-kampanji ta' informazzjoni li jsiru. U għalda stantu importanti li tilqgħu din l-isfida li jridu niġbru b'somma ta' 30,000 euro saqgħada l-ġimgħa iżda wkoll se nestenduha għal sibt filgħodu permezz tal-fatt li sit 9 ta' filgħodu ta' nhar is-sibt li ġej se niltaw mal-Lawċin fiċ-ċentru Laburista tar-Rabat Għawdex. Lejn din il-konklużjoni ta' din il-laqgħa sira li għandna miegħek għax imbagħad issa se nmorru lejn in-naxxar. Jiena kontent nuri differenzi ta' toni ta' politika. Iżda meta nitkellmu fuq politika wasal iż-żmien li t-toni tagħna f'dak li nitkellmu bejnietna fid-dialogu politiku għandu jitbaxxa, aħna m'aħniex qed niġġieldu, aħna hawnhekk qed hemm skontru ta' idejat politiċi. U dan huwa importanti li kulħadd jifhem. Jiena dejjem imment fil-politika ta' mingħajr ajjat, m'inti biex twassal messaġġ tiegħek m'għandekx għalfejn tattakka jew kellha tolli leħnek. Il-messaġġ tiegħek tista' twasslu b'mod kalm bl-eħnek baħx l-importanti li jasar fl-ħar mill-ħar. U din l-sfida li qed tagħmel inti hija wkoll propju għalhekk, Karl, biex il-Partit Laburista jkun jista' jkompli iwassal il-messaġġ tiegħu. Aħna bħala partit inwasslu l-messaġġ permezz tat-televiżjoni tagħna, permezz tal-radju tagħna, permezz tal-ġurnali. U għandna bżonn naturalment il-riżors finanzjarju. U għalhekk kumilment qegħdin illum sa baqalek għadha u s-sibt u xejn ma tantx baqa'. Għadha kulu r-Rabat Malta. Ir-Rabat Malta, ma tantx baqa' biss Wis Ġanet, kallu nagħmel appell b'umiltà nagħmel appell lin-nies biex jagħtu l-kontribut tagħhom anke jekk huwa żgħir. Biex flimkien, kif qal ukoll Robert fil-konferenza, irridu nkunu flimkien biex nagħmlu dan il-vjaġġ. Aħna rridu niġbru l-flus biex inkunu nistgħu nwasslu l-messaġġ tagħna biex fl-aħħar mill-aħħar nirbħu l-elezzjonijiet li ġejjin u għalfejn nirbħu l-elezzjonijiet mhux biex inkunu rbaħna, imma biex inkomplu nagħmlu l-ġid. Jiena nagħmel il-Partit Laburista. Partit fil-Gvern, il-Gvern Laburista huwa l-iktar forza b'saħħitha, l-iktar forza serena kif qed tajjeb inti Karl, irid tista' tkompli bil-ħidma tagħha biex tkompli tagħmel il-ġid fl-aħħar maħal il-familji Maltin u Għawċin. Grazzi ħafna dottoressa Lidja Mela, grazzi ħafna Giorgia May. Sinjuri, qabel ma nħallikom, għajdilhom niltaqgħu n-naxxar. Niltaqgħu n-naxxar. Brava. Mela, minn għafiti għorsi għaddu ma n-naxxarin, stennewna ġejjin, intant komplu għatu l-kontribuzzjoni ta' Kongress il-Partit Laburista li ta' għada issa fi 6:30 dejjem fuq Piazza Wek mill-One Complex u mbagħad niltaqgħu mar-rabtin bl-iskop hemmhekk inkomplu niġbru l-flus biex din is-sfida 30. Il-ħames jum għada. Niltaqgħu. Well, goodbye. Tletin, waqt il-programm Pjazza. Daw kollha li jixtiequ jagħtu donazzjoni jistgħu ċemplu fuq dawn in-numri. Għal donazzjoni ta' 15 euro 517020 53. Għal donazzjoni ta' 25 euro 518020 36. Għal donazzjoni ta' 50 euro 519060. Tista' tibgħat SMS ta' 6.99 € fuq in-numru 50618900. Jew inkella tibgħat id-donazzjoni tiegħek fuq www.partitlaburista.org. Sfida 30 Pjazza mit-tnejn sal-ġimgħa fuq One.
Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.